Is-soltu karattri li bejnietom jiffurmaw laqdiet Repubblika u Occupy Justice it-tlieta filgħaxija naqdu mal-establishment tal-Partit Nazzjonalista u nġabru aqoċċa flimkien il-belt sabiex jipprotestaw. Huma mxew fi triq ir-Repubblika fejn bħalma kien il-każ fi protesti oħra simili, nies bħal Manuel Delija u Robert Aquilina u d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Carola Aquilina pinġew stampa mill-iktar negattiva ta' pajjiżna. B'konsistenza wkoll ma' protesti oħrajn ma naqax li għal din il-protesta jattendu esponenti ewlenin mill-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Fost dawk preżenti kien hemm il-Viċi Kap Nazzjonalista Elix Perici Calaxxone li naqas milli jirrappreżenta lill Partit Nazzjonalista f'serata kommemorattiva ta' jum il-Vitorja li saret biss ftit passi l-bogħod ftit qabel il-protesta. Ftit xhur ilu wara manuvri fil-Partit Nazzjonalista mit-tmexxija ta' Bernard Grech, Perici Calaxxone tpoġġa fil-kariga numru 2 tal-Partit Nazzjonalista. Il-preżenza ta' Perici Calaxxone għal din il-protesta kompli tikkonferma l-qrubija li għandhom laqdiet Repubblika u Occupy Justice lejn il-Partit Nazzjonalista, kif ukoll l-influwenza tagħhom fuq id-deċiżjonijiet li jieħu l-partit. Sorsi ta' One News fih dan id-dar ċentrali qalu li kienu bosta nazzjonalisti li ħassew murtati bil-preżenza ta' Perici Calaxxone waqt din il-protesta. Is-sorsi qalulna li huwa ovvju li Perici Calaxxone kien hemmhekk fisem il-kap Bernard Grech. L-istess sorsi sostnew li t-tislima ta' Bernard Grech lil tar-Repubblika meta l-erba' filgħodu ta' intervista lir radju tal-Partit Nazzjonalista tkompli tikkonferma kemm il-kap Nazzjonalista huwa mmexxi minnhom u mill-esponenti ewlenin li jiffurmaw it-tmexxija tagħhom. Intant flimkien ma' Elix Perici Calaxxone kien hemm ukoll membri ewlenin oħrajn tal-establishment li fl-aħħar snin kienu strumentali biex il-Partit Nazzjonalista jinfatan fit-tnejn. Fost l-oħrajn kien hemm Mark Antony Sammut, wieħed mill-ewlenin li ħadmu sabiex l-eks kap Nazzjonalista Adrian Delija jitqaċċat mitmun tal-partit u minfloku jitpoġġa Bernard Grech. Ma naqsitx ukoll il-preżenza ta' Beppe Fenekadami li bħal Mark Antony Sammut huwa meqjus bħala wieħed mill-ewlenin fil-kampanja biex Bernard Grech tlaħħaq kap.